Il-Gvern ikkonferma li se jkun qed iħassar il-kuntratt li kellu mal-kuntratturi li kienu qed jaħdmu fuq iċ-ċentru tas-saħħa ta' Raħan Ġdid wara dewmien biex ilaħqu mal-miri li kellhom sabiex jinfetaħ għall-pubbliku u jibda jaqdi lill-pazjenti. Dan iċ-ċentru tas-saħħa kellu jiftaħ il-bibien tiegħu fl-2020 iżda 4 snin wara dawn l-istess bibien għadhom magħluqin minkejja li anke t-tammir huwa installat les biex jiġi użat. Il-kuntratturi Ergon Technoline kien joqoshom biss li jipprovdu ċertifikati ta' li huma meħtieġa biex iċ-ċentru jkun jista' jibda jopera. Fost iċ-ċertifikati meħtieġa hemm dawk dwar il-lifts, ix-xogħol ta' elettriku, l-plumbing u ċertifikati relatati ma' sistemi tas-saħħa u sigurtà. Il-kuntratturi ġew multati ma' 2 miljun euro tal-li naqsu milli jipprovdu ċertifikati meħtieġa. Iżda jidher li dan ma solva xejn. Tant li l-Gvern kellu jħassar kuntratt biex jibda minn ġdid ma' kuntratturi ieħor. Issa għandha tidħol il-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi sabiex issib kuntrattur ġdid u tassigura li jkollha f'idejha ċertifikati meħtieġa, proċess li żgur se jieħu fit-tul, tant li sa dan it-tant qatt m'hemmx data meta se jiftħu l-bibien ta' dan iċ-ċentru. Ix-xogħol fuq iċ-ċentru ta' Raħan Ġdid ilu li beda mill-2017 b'investiment ta' 39 miljun euro fejn kellu jaqdi mal-130,000 persuna. Iżda sal-ġurnata tal-lum lanqas persuna waħda ma ngħatat servizz minn dan iċ-ċentru. Dan il-proġett ilu mifni b'diversi kontroversi għal snin sħa, hekk kif ftit wara li ngħata tender lil kumpanija SPBB International JV sar magħruf li il-proċess tat-tender kien wieħed imbabas u allura kellhom joħorġu tender ieħor. Dan iċ-ċentru kellu lan li jtaffi xi ftit mill-pressjoni li hemm fuq l-Isptar Mater Dei iżda jidher li se jkollna nistennew ix-xhur biex forsi nibdew naraw il-pazjenti jinqdew minn dan iċ-ċentru.